Il-fatt ta' parsi aħna, jiena, inti u kien aħna familja, imma familja differenti dejjem nimbidlu tajjeb. Skont dak li ħajedilna Daniel, irridu nippużaw għar-ritratt familjari. Tablo, dik il-kemmi brava. Tlaqna l-esti, inqas paroli u iktar azzjoni, intkom għandkom family portrait ta' familja kollha, it-tifel, l-om u l-missier tal-Wardens. Wardens. Naħseb tajbin, bravi. Tu għom ċabċifa, senjuri, għajja. ħanajlek, it-tlieta, ikbibis kienet laqwa wahda, ħanajlek, għalix, fil-verità jentkom kontu daqxej melu bine, biex kunu tafu. Mela, issa ħatamlu li familja ta' Librara Librarians. Naħseb, ħaqkom ċabċifa, t-tlieta l-entom, issa. Issa ħatamlu li familja Juventina. Xed tagħmel rex? Dawk jitilfu jew jerbħu? Jirbu dejjem. Tajjeb. Familja interista. Jitilfu. Mal-Inter. Naħseb biżejjed, Sinjuri, tuhom ċabċifa.